Saret taf li għandha kanċer jumejn qabel il-miliet. Ta' żewġ tfal. Il-fundatriċi ta' fondazzjoni li taħdem b'risq familji ta' pazjenti bil-kanċer u issa ingħatat l-aħbar kera li qed tikkumbatti il-marda tal-kanċer. Kienx faċli u għanet anke ħabba l-Covid ħadd l-aħbar waħdi għaliex ma seta' jiġi ħadd miegħi biex immur għal-diagnosis. Jiġifieri dik diġà xi ħaġa kbira li inti qiegħda waħdek u tittassorb dak kollu li qed jgħidulek u hekk. Mhijiex faċli wkoll għalija għaliex ovvjament jiena nisma' ħafna stejjer. U kultant ikunu stejjer li fil kollox stejjer tajjeb imbagħad forsi ġara xi ħaġa ħażina. U naħseb li kbar challenge tiegħi hi li jiena niddistakka ruħi u ngħid isma' speċi din hija l-istorja tiegħi u l-istorja tiegħi hija waħda tiegħi biss ma jfissirx li għax ġara hekk lil taf kif ħajġri lili wkoll. Jiġifieri naħseb il-fatt li tara b'mod pożittiva u tgħix ġurnata b'ġurnata u naħseb l-iktar ħaġa li għenitni li aċċettajt mal-ewwel dak li jiena kont għaddejja minnu, jiġifieri kienet xi ħaġa li ma kienx faċli u ma trid taċċetta. Once li inti taċċetta mbagħad ikollok dak il-paċi li sajt tisma' issa nista' vera I focus on myself, on my health u nkun nista' nimxi l-qudiem. Din hija Claire Kirkop, il-fundatriċi tal-Fondazzjoni Carl Vella li feluq snina iddeċidiet li taqsam l-istorja tagħha ma' kulħadd. Matul dawn ix-xhur tallimt ħafna napprezza l-ħajja. Napprezza dak li għandi kultant huwa faċli għalina li ninqabdu f'biża ta' x'inhu ġej. Il-marelli min jaf minn xi ħanaddi, min jaf x'sa jiġri, min jaf x'ħajaddili, min jaf u inti ma tafx xejn. Allura tibda titlef ċertu momenti li huma prezzjużi fil-ħajja. Biex hekk ċertu momenti mal-familja, ċertu momenti mal-ħbieb, anke jekk xi ħadd iċempillek apprezza dak li jkun fih il-ħin. Claire tinsab rikoverata fi sptar fl-Ingilterra wara li sarilha trappjant tal-mudullum minħabba li qed tikkumbatti kontra il-marda tal-multiple myeloma li huwa tip ta' kanċer fil-mudullum. Din il-ġrajja taqsim il-qalb tasal wara li fl-2014 Claire innifisha flimkien ma' Rose Vella, Mart Carl Vella kienu waqfu il-Carl Vella Foundation. Din il-fondazzjoni kienet waqfet bħala memorja għal Carl Vella li kien tilef il-battalja kontra l-kanċer fl-età ta' 37 sena. Qabel id-dijanjosi tagħha li kienet marida b'kanċer, Claire wettqet ħafna ħidma ta' ġid mal-familji ta' pazjenti bil-kanċer. Illum, sfortunatament, qed tgħaddi minn din is-sitwazzjoni istess u l-familja tagħha. Għandi l-uġieħ tiegħi u speċi tħossok li qed tgħaddi mit-trattament so ħafna mill-affarijiet u ġieħ fiżiku qed jieħdu l-pazjent. Però nemmen u llum nista' ngħid b'ċertezza li il-membri l-oħra tal-familja għandhom il-weġġat tagħhom ukoll. U allura huwa importanti ħafna is-support għal kulħadd. Il-Fondazzjoni Carl Vella tipprovdi edukazzjoni u assistenza ta' psikoloġija bla ħlas lil dawk it-tfal li l-familja tagħhom tkun għaddejja minn mard serju. Issir ħidma wkoll mal-familja tal-pazjent. U fil-waqt li l-fundatriċi tal-Fondazzjoni Carl Vella għaddejja mill-battalja tagħha, xorta xtaqet twassal l-appell tagħha biex kull min jista' jgħin lill-fondazzjoni biex tkun tista' tkompli bil-ħidma mal-familji ta' pazjenti bil-kanċer. Naħdmu ħafna fil-fond mat-tfal u anke mal-familjari u għalhekk biex aħna nkunu nistgħu nkomplu dan ix-xogħol għandna bżonn il-fondi, is-servizzi tagħna huma kollha b'xejn u allura m'għandniex dħul min-naħa tas-servizz u l-ġenerożità tan-nies tgħinna ħafna.